Is-sena li għaddiet ġabet magħha temp xottu xemxi għal Gżejjer Maltin. d'2022 tkun it-tieni l-aktar sena xotta fl-aħħar 10 snin fejn kienu mkejla 368 mm ta' xita u bdola temperatura tkun dik ta' 39.2 gradi Celsius. Mejju, Lulju, Settembru u Novembru kienu fost l-aktar xhur imxarbin aktar mill-medja fil-waqt li x-xhur l-oħra tas-sena protuġew anqas xita minn norma klimatika. Bix-xahar ta' Frar ikun wieħed mill-aktar xotti li qatt esperjenza pajjiżna skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku. Skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku t-temperaturi li ġew reġistrati fl-ewwel 4 xhur tas-sena, jiġifieri fix-xhur ta' Jannar, Frar, Marzu u April, kienu aktar kisħin mill-medja bl-ewwel 3 xhur tas-sena jkollhom jum wieħed li fih niżel is-silġ. Ix-xahar ta' Jannar ġab miegħu l-aktar temperatura baxxa reġistrata tas-sena 2022 dik ta' 4.2 gradi Celsius. Fix-xahar ta' Mejju t-temp qaleb għal wieħed sħun u xemxi hekk kif it-temperatura massima kienet dik ta' 31.2 gradi Celsius li komplittila fix-xahar ta' Ġunju bl-ewwel u l-unika mewġa ta' sħana li laqtet lil Gżejjer Maltin. Is-sena għalqet bix-xahar ta' Diċembru jkun xemxi u aktar sħun mill-medja, bit-temperatura tal-arja medja tkun 1.7 gradi Celsius ogħla minn norma klimatika, bis-sigħat xemxin jammontaw għal 197 minflok in-norma ta' 166 siegħa.